Wara li l-biraħt ħabbarroħs fil-prezz tal-petrol bżew ċenteżmi u fil-prezz tal-gaz bewro 30 ċenteżmu, għan jużżar il-Belt Valletta biex jara l-poplu malti xieħseb dwar il-fat li dawn il-prezzijiet sejb għaw stabli sal-ħarta s-sena. Ta' jaffnaw, konta fejn t-ijat. Għahjer mill-li kien għifqabelu. Kol x u s-sibu u fil-ħodet fil-Petro kola. k-għala. Għalija ta'. li ħjar,

كم يا الفريق تكتري قبلنا سنيال طيب، يلا ديه ميكونيك شو حتى قاعده <applause> من نوعه ولفت لها استابلس على حيره السنه ديه تايبه يلا الساده راح تكون بوزيتيفه وكورة L-istabilita fil-prezz tal-fuel mistennija toffri serħan il-moh li ma kienx jesisti taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Tantu ek li minn qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2008 sal-2012 il-prezz tal-gas zdit min 5,40 euro għal 20 euro u 60 centesmu prezz u għaffer mirħas minnek u sejkun fiss għal ħames xur li ġejjin. Barra minnek il-prezz tal-petrol u għorħos min-meju tas-sena li għaddit -ja kif ukoll min tal 2012. Fil-kasta d-diesel il-prezz huwa l-irħas fl-aħħar 27 xar.